fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Anthony u Arthur Spiteri. Illum il-Knisja eżies tagħmel it-tifkira ta' San Pietru Griżoligu, isqof u duttur tal-Knisja. Twilet fis-sena 380 u għalhekk huwa anke wieħed minn tal-ewwel żminijiet minn dik li nsejħula l-era anke patristika tal-Knisja. Imbagħad fis-sena 430 sar isqof ta' Ravenna u kien wieħed mid-dutturi tal-Knisja u dan minħabba it-tagħlim u l-priedki sbieħ li huwa ħalla. Partikolarment priedki fejn jistieden il-insara jiskopru dak li huma. X'ifisser dan? Niskopri il-magħmudija tiegħi, niskopri x'qed nirċievi ma' kull sagrament biex inkun tassew grat lill-Alla għal dawn id-doni hekk kbar. Ejjew nirrikonoxxu eżies li din hija grazzja oħra dalgħodu li qegħdin hawn flimkien għall-Qudiesa. Hija l-ikla li l-mulej ħejja għalija u għalik. U b'dawn il-ħsibiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inta għażilt lill-isqof San Pietru Griżoligu biex b'qawwa kbira ixandar il-misteru tal-inkarnazzjoni tal-Verb tiegħek. Bit-talb tiegħu għatina li nimmeditaw bla qiegħda il-misteri tas-salvazzjoni u bla mejjel nagħtu xhieda tal-fidi tagħna fihom. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. U l-mulej kellem lil-Mosè u qallu: dawn huma l-festi tal-mulej, il-laqgħat imqazza li għandkom tniedu fi żmienhom. Fl-ewwel xahar, fl-14 tax-xahar, fil-għaxija bejn ħajta dawl u oħra dlam, lejt tal-mulej. U fil-15 jum tal-istess xahar issir il-festa tal-ħobs għażmu lill-mulej. Għal 7 ijiem tiklu ħobs bla ħmira. Fl-ewwel jum ikolkom il-laqa imqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. Għal 7 ijiem toffru sakrifiċċju tal-ħruq lill-mulej u fis-7 jum issir laqa mqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: kellem lill-uliet Iżrael u għejdilhom: meta tidħlu fl-art li jien se nagħtikom u taħżdu l-ħsad, ġibu l-ewwel qatta tal-ħsad lill-qassis u hu ixejjirha quddiem il-mulej biex toġbuh, ixejjirha l-għada tas-sibt. Għoddu 7 ġimgħat sħaħ mill-għada tas-sibt u minn meta tkunu offrejtu l-qatta u xejjirtuha quddiem il-mulej. Tgħoddu 50 jum sal-għada tas-7 sibt. Imbagħad iġġibu offerta ġdida tal-qmuħ lill-mulej. Fil-10 ta' dan is-7 xahar ikun jum l-espjazzjoni. Ikolkom laqa mqazza u taqsu ruħkom u toffru sakrifiċċju tal-ħruq lill-mulej. Fil-15 ta' dan is-7 xahar tagħmlu l-festa tal-Erejjex għal 7 ijiem fġieħ il-mulej. Fl-ewwel jum ikolkom laqa imqazza ma tagħmlu ebda xogħol. Għal 7 ijiem toffru s-sakrifiċċju tal-ħruq lill-mulej. Fit-8 jum ikolkom laqa imqazza. Dakinhar toffru sakrifiċċju tal-ħruq lill-mulej.
tkun laqa solenni ma tagħmlu ebda xogħol dakinhar. Dawn huma il-festi tal-mulej li għandkom tniedu u fihom tagħmlu l-laqat imqazza u toffru lill-mulej il-vittmi bin-nar, is-sakrifiċċji tal-ħruq, l-offerti tal-qmuħ, sakrifiċċji u tiswib, kull ħaġa fil-jum tagħha. Il-kelma tal-mulej. Għannu bil-ferħ lill-Alla Awwa tagħna. Għannu bil-ferħ lill-Alla Awwa tagħna. Ollu leħen il-għana, doqqu tnabar, doqqu ċetra ħelwa mal-arpa, doqqu tromba mal-qamar ġdid, mal-qamar mimli fjum il-festa tagħna. Għannu bil-ferħ lill-mulej Awwa tagħna. Għax dan hu kmandament għal-Iżrael, dil-liġi ta' Alla ta' Ġakob. Dan l-ordni u taħ lil Ġuseppi, huwa u ħireġ mill-art l-Eġittu. Għannu bil-ferħ lill-Alla Awwa tagħna. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofskom, tinxteħtux quddiem Alla barrani, jiena l-mulej Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Għannu bil-ferħ lill-Alla Awwa tagħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma tal-mulej tibqa għal dejjem. Dini il-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu. Beda jgħallem lin-nies fis-sinagoga tagħhom u huma baqgħu mistaġba hekk li bdew jgħidu: Mnejn ġieb dan il-erf u din il-qawwa tal-għaġeb? Dan mhuwiex bien il-mastru daxxa. Ommu mhijiex dik li jisimha Marija u ħutu ġagbu Ġuseppi, Xmun, Ġuda. Ħutu l-bniet mhumiex kollha magħna. Mnejn ġieħ dan kollu u tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom: ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u f'daru stess. U hemmhekk ma għamilx ħafna mirakli minħabba in-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelu tal-lum jurina li fejn suppost Ġesu kien mill-qoħ f'pajjiżu kien l-inqas post li ġie mill-qoħ. Ġesu ġie mill-qoħ f'Kafarnaum, f'belt li jallut hija belt pagana. Il-barrani jilqgħu imma dawk li huma ta' ġewwa ma jilqgħux. U din il-frażi jiktibha wkoll l-Evanġelista San Ġwan fil-bidu tal-Evanġelju tiegħu. Ġie f'daru u niesu ma laqgħux. Għaliex x'wassal biex ma jemnux il-kelma ta' Ġesu? Niesu il-popolarità żejda tiegħu għax huma jafuh għax dan wieħed minn tagħna. Jista' jkun ukoll eżjes li dan jiġri lili u lilek. Jista' jkun għax jien nibda nirraġuna u għax aħna kollha insara, għax aħna mmorru l-Knisja, għax aħna għandna ħafna knejjes, għax aħna għandna nagħmlu ħafna festi. Jista' jkun li aħna qegħdin inżommu lil-mulej milli jwettaq fina il-mirakli tal-ħajja.
Għaliex? Għax ma nemnux il-kelma tiegħu. Jew nitolbuh biex iqatina l-Spirtu Qaddis tiegħu, biex iqawwi fina l-fidi tagħna fih, biex il-kelma li nisimgħu ma nisimgħuhiex bid-drawwa, imma tkun kelma li nħalluha tibdel u tqawwi il-ħajja tagħna. Fiduċjużi għalhekk eżjes fil-kelma ta' Alla jew issa flimkien inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek. Għamel li hija tkompli tkun twaslilna dik l-om li twaslilna il-kelma tiegħek, il-kelma li tagħti il-ħajja. Nitolbuk mulej għall-gvernijiet tad-dinja kollha sabiex huma jaħdmu ħalli fid-dinja tikber il-paċi u l-libertà reliġjuża. Nitolbuk għalina il-koll biex ma jkollniex konfidenza żejda imma dak li huwa sagru, dak li huwa qaddejs narfu naċċettawh b'qima u bimħabba ngħixuh. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda, partikolarment dawk li llum sejjer isir x'intervent fuqhom fl-isptarijiet tagħna. Għati wkoll il-qawwa u l-ħeġġa biex ikomplu jaqdu lil morda dawk kollha li jduru bihom fl-isptarijiet kif ukoll fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-Missier Qaddis dawn it-talbiet li din il-familja li nġabret madwarek biex tisma' l-kelma tiegħek. Għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħalli dak li stajtna iħalli l-frott. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Fil-ħnina tiegħek ħares lejn l-offerti li qegħdna fuq l-artal tiegħek fit-tifkira ta' San Pier Griżolgu. U xerret fuqna il-maħfra tiegħek biex b'dawn l-offerti nagħtu ġieħ lill-ismek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Pier Griżolgu, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu
issaħħaħa fil-erf bit-talim li huwa xandar u tilqa' it-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u intennulek bla għeda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs tas-sew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħaj l-ħobs, raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek
Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej misolix tħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tgħixna bil-ġisem qaddejs wid-demm għażiż ta' ibnek. Għamel li niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bqima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Siedna. Flimkien tlieta Avamarijiet u npoġġu hekk taħt il-ħarsa ta' Omna Marija lil morda u anke għala le li qegħdin jingħaqdu magħna lill-eżies emigranti tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.